Sorsi mill-qalba ta' Kastilja li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li l-uffiċċju tal-Prim Ministru qed jinvolvi ruħu direttament fil-kontenut tal-gazzetta It-Torċa. Dan wara li sensiela ta' artikli fil-ġimgħat li għaddew kienu kritiċi lejn it-tmexxija ta' Robert Sabela. L-istess sorsi qalu li l-artikli kritiċi tneħħew u issa qed jitħalla biss kontenut li jfaħħar lill-Prim Ministru u lill-Gvern. Din il-mossa ġejja wara li diversi artikli li deru fil-ġurnal li huwa magħrufa l rabtiet storiċi u tradizzjonali mal-Partit Laburista kienu qed jitkellmu fuq l-isfidi interni u l-kontroversi li qed taffaċċja l-amministrazzjoni ta' qabela. Għalkemm it-Torċa spiss titqies bħala l-vuċi tal-ħaddiema kif ukoll il-pubblikazzjoni uffiċjali tal-General Workers Union jidher li fl-aħħar xhur bdiet tesprimi ċertu xettiċiżmu fir-rigward ta' tmexxija ta' qabela. Diversi artikli kienu qed jippreżentaw kritika fuq kwistjonijiet bħal nuqqasijiet ta' governanza, immaniġġjar ineffettiv ta' skandli finanzjarji u inugwaljazzjoni soċjali li qed jaffettwaw lil Maltin u lil Lawċin. Dawn l-artikli jidher li ma ntlaqtux tajjeb minn Kastilja u għalkemm it-Torċa dejjem kienet alleata b'saħħitha tal-Labor, l-involviment tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru issa għamel impaċċar fuq il-linja editorjali ta' din il-pubblikazzjoni. Skont l-informazzjoni li waslet inna l-Uffiċċju tal-Prim Ministru issa qed jinvolvi ruħu b'mod dirett biex jiżgura li l-ġurnal ma jippubblikax aktar kritika lejn it-tmexxija tal-Gvern u minflok qed jiġu sostitwiti b'artikli li jpinġu lil Robert Sabela f'dawl pożittiv.